Nilqakom lura l-flus jekk infakkarkom li għadna kif konnet nitkellmu fuq polozz l-assigurazzjoni fuq il-ħajja, issa jmiss li nagħtu ħarsa li l-andament ta' s-swieq lokali u internazzjonali għat-tielet kwart tas-sena mat-tieni mistieden tagħna Josef Bonici. Josef, insellimlek. Grazzi tal-istedina. Josef, bħala indiċi tal-isma fis-swieq prinċipali, kif marru matul it-tielet kwart ta' din is-sena? Mela matul it-tielet kwart ta' din is-sena l-indiċi tal-isma globali kienu pożittivi b'dawk tal-Ewropa. Kemm dawk tal-Ewropa, bl-Ingilterra kif ukoll l-Amerika. Fl-Ewropa rajna d-DAX ta' Frankfurt jiżdied b'6 fil-mija, il-CAC 40 ta' Pariġi jiżdied b'2.1 fil-mija, il-Eurostox 50 iżid 2.2%, mbagħad fl-Ingilterra rajna l-FTSE 100 ta' Londra jiżdied b'0.9%, in-Nasdaq Composite fl-Amerika li huwa iżjed iffukat fuq teknoloġija iżid b'2.6%, l-S&P 500 iżid b'5.5% u r-Russell 2000 li jiġbor kemm il-kumpaniji kbar fl-Amerika kif ukoll dawk iżgħar ukoll żdied b'7.7%. Mbagħad meta nħarsu mill-bidu tas-sena sal-aħħar ta' Settembru wkoll is-swieq tal-isħma kienu pożittiv bil-kemm fl-Ewropa li rajna il-DAX ta' Frankfurt jiżdied biżjed minn 15%, l-Eurostox 50 wkoll ra żieda ta' iżjed minn 10%, però mbagħad il-CAC 40 ta' Pariġi żdied b'1.2% biss. Hawnhekk ukoll tajjeb li ngħidu li l-FTSE 100 ta' Londra wkoll ra żieda ta' 6.5% u fl-Amerika l-istess kien hemm żdied sostanzjali speċjalment f'dak fl-indiċi tan-NASDAQ u l-S&P 500 li żdiedu biżjed minn 20%. Issa rigward l-indiċi tas-suq lokali, kif mar dan matul it-tielet kwart ta' din is-sena? Simili għall-barra minn Malta rajna li l-MSCI Equity Total Return Index li jiġbor fih l-isħma fuq is-suq lokali żdied b'2.6%, bl-iktar isħma li gwadanjaw kienu Tinja Mol PLC li żdied b'20.5%, Bank of Valletta PLC li żdied b'17.4% u Midi PLC li żdied b'15.7%. Mbagħad meta nħarsu lej l-andament tas-suq lokali tal-isħma mill-bidu tas-sena sal-aħħar ta' Settembru, l-MSCI Equity Total Return Index waqa' 0.8%. Hawnhekk l-istess rajna l-Bank of Valletta PLC jigwadanja 19%, l-HSBC Bank Malta jigwadanja 15.6% u Tinja Mol PLC iżid b'11.7%. Jekk nħarsu sali s-suq tal-bonds u l-istoks tal-gvern ta' Malta, kif marru dawn? Is-suq tal-bonds li nistgħu naraw il-performance tiegħu mill-MSCI Corporate Bonds Total Return Index żdied b'ammont marġinali ta' 0.02% filwaqt li l-MSCI MGS Total Return Index li jiġbor fih l-istoks tal-gvern telaq b'3.9%. U rigward issa s-suq tal-bonds internazzjonali matul it-tielet kwart tas-sena. Kif kien l-andament? Diskutejna fil-ġimgħat u fix-xhur li għaddew, minn meta l-Bank Ċentrali kemm dak tal-Ewropa kif ukoll il-Federal Reserve tal-Amerika bdew inaqsu r-rati tal-imax, rajna żieda kemm fil-valur ta' dawk il-bonds ta' kwalità tajba, jiġifieri dawk li jsejħulhom investment grade bonds, kif ukoll dawk ta' kwalità inqas, dawk li jsejħulhom high yield bonds, it-tnejn li huma avvanzaw kif qed naraw fil-grafika. Issa jekk inħarsu lejn is-suq lokali matul din il-ġimgħa, kif mar din il-ġimgħa? Ekku, din il-ġimgħa fejn jitħlu isħma l-MSCI Equity Total Return Index waqa' b'0.1%, l-MSCI Corporate Bonds Total Return Index u l-MSCI MGS Total Return Index li jiġbru fihom il-bonds tal-kumpaniji fuq is-suq sekondarju lokali u stocks tal-gvern fuq is-suq sekondarju, wieħed żdied 0.5% u l-ieħor żdied 0.1%. L-aħjar isħma li gwadanjaw dan il-ġimgħa kienu l-APS Bank PLC li żdied b'4.6%, il-BMIT Technologies li żdied b'3.5% u l-Malta Properties Company li tella b'3%. Issa dil-ġimgħa propjament il-Gvern ta' Malta ħabbar il-prezzijiet tal-istoks tal-Gvern il-ġodda li ħirġin għall-pubbliku. Tista' tagħtini iktar tarif dwar dan? Ekku, għat-tielet darba din is-sena l-Gvern ser joħroġ żewġ stoks tal-Gvern b'mira li jiġbor 270 miljun. Dan ħajkun qed jipprova jiġborhom fuq żewġ bonds, l-ewwel wieħed se jkun b'kupun ta' 2.8%.
u jimmatura fis-sena 2030, fis-sena 2030 u dan ser ikun qed joħroġ bil-prezz ta' 100 u liħor se jkun bil-percentaġġ ta' 3.25% u jimmatura fis-sena 2034 u l-istess ħajkun qed joħroġ bil-prezz ta' 100. Iva, dawn il-bond ser ikunu qed jiftħu nhar it-tnejn 7 ta' Ottubru u jgħalqu l-erba' 9 ta' Ottubru fis-sa ta' nofs ta' war nofsinhar. Tajb ukoll insemmu li l-Bank of Valletta PLC llum ħabbar li għadu kif japplika mar-regolatur biex joħroġ bond ta' 250 miljun bl-ewwel biċċa tiegħu ikun għal total ta' 100 miljun, dan se jkun kupun ta' 5% u jimmatura bej is-sena 2029 u 2034. Jiġifieri se jkollu wkoll bil-date. Matul din il-ġimgħa, Josef, kellna daqsxejn ta' ħafna stabilità politika. X'impatt kellu dan fuq is-swieq internazzjonali? Ekku rajna mont ta' ħbarijiet din il-ġimgħa kemm fl-Amerika li għadhom kif joħorġu wkoll il-US non-farm payrolls fejn kien positive immens, infatti llum is-suq għadu kemm jiftaħ b'mod pożittiv, però jekk inħarsu lejn in-naħa tal-vant nofsa rajna l-kunflitt bejn Iżrael u l-Iran u l-Lebanon li kompla jikber din il-ġimgħa wara li l-Iran sparaw xi missili fuq Iżrael bħala ritaljazzjoni. Hemmhekk rajna swieq ikunu kemm xejn beżana għaliex ovvjament il-punt strateġiku li qegħdin ħafna minn dawn il-pajjiżi jafu jħallu impatt kbir fuq il-prezz taż-żejt. Però tajb li nsemmu li ma kienx hemm ċaqliq kbir fl-indiċi tal-isħba madwar id-dinja. Il-ġimgħa l-oħra fil-fatt kellimna ftit dwar il-gvern Ċiniż li ħabbar li se jkun iktar ta' appoġġ għall-ekonomija. Fil-fatt din il-ġimgħa rajna li s-swieq kellhom mandament pożittiv. Tajdilna ftit dwar dan? Ekku, mela il-ġimgħa l-oħra il-gvern Ċiniż ħabbar li kien sa jagħti stimolu fiskali kbir għall-ekonomija Ċiniża biex jerġa' jibda jdawwar ir-rota ekonomika tagħhom wara li fl-aħħar ftit snin kienu qed ibagħtu, speċjalment fis-settur tal-proprjetà. Wara ovvjament li ħarġet din l-aħbar, rajna nhar it-tnejn rajna s-suq ta' CSI 300 li huma kumpaniji kbar kemm fiċ-Ċina rajna jitla bi 8.5% u sal-aħħar tal-ġimgħa kemm ix-Shanghai Composite kif ukoll is-CSI 300 telgħu biżjed minn 20%. Issa għadek kif aċċennajt għalih Josef il-prezz taż-żejt li telaq hekk kif l-attakk bil-missil tal-Iran anqal biża kif għadek kif semmejt dwar il-provista taż-żejt. Issa dan minkejja li l-ġimgħa l-oħra wkoll ġi rapportat li l-Arabja Sawdita hija lesta li tabbonduna l-mira tagħha tal-prezz il-mira mhux uffiċjali mhux uffiċjali tagħha tal-prezz għal 100 dollaru il barmil taż-żejt mhux raffinat. X'ċaqliq rajna fil-prezz taż-żejt dan ir-rigward? Ekku dik l-aħbar tas-Sawdi Arabja kellha twassal biex il-prezz taż-żejt jew jistabbilixxi ftit ruħu jew inkella anke jonqos minħabba li ħabbru li ser ikunu qegħdin jipproduċu iżjed żejt u għalhekk iktar ma jkollok supply ta' żejt suppost il-prezz jew jistabbilixxi ftit jew inkella jaqgħu ftit. Però minħabba l-biża li l-kunflitt bejn l-Iran u Iżrael u ovvjament pajjiżi oħra fil-vant nofsani jaf iħalli impatt fuq il-produzzjoni taż-żejt dan wassal biex il-prezz taż-żejt tela. U sallum dan tela fl-aħħar ħames tien tela bi 8.6%. Grazzi ħafna Josef ta' dik l-update fuq is-swieq. Aħna għallum wasalna fit-min programm ieħor ta' flusek. Jiena b'ħassolt u nixtieq ringrazzja ħafna l-producers tal-programm New Age Media, il-crew tekniku ta' Net Television, ringrazzja ħafna lill-sponsors tiegħi u fuq kollox lilkom tal-li dejjem isseguna jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Saħħa u grazzi.